tal-ħidne jiena marriċ, iżda joġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixxelkom l-għodwa tajba, illum il-ġimgħa u xekk il-ġimgħat tar-Randan imqaddes huma jiem speċjali ħafna, jiem li jiżjed minn kull ġurnata oħra l-Knisja tistedinna nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu. Li kif kien jgħidlu San Ġorġ Preka b'mod tant sabiħ u tant tajjeb il-ktieb il-kbejr li jgħallimna dak li l-kotba tad-dinja kollha flimkien u l-universitajiet kollha flimkien ma jistgħux jgħallmuna, eżis ħuti. Jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja, jgħallimna xi tfisser l-imħabba vera, eżis ħuti. Walhekk ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu, nitħejjew għal din l-Ewkaristija, eżis ħuti. L-aqwa mod li bih ngħixu ir-Randan hija l-quddiesa u s-smigħ tal-kelma t'Alla. Fil-quddiesa, fl-eżerċizzi u f'opportunitajiet oħra li jkollna eżis ħuti nisimgħu il-kelma t'Alla. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej fis-skiet ta' qalbna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Kelinu u Ġorġa Zammit. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, nitolbu li l-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkis teħlisna minn nubietna ħalli naslu b'ruħ safja għal festi tal-Għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Ġenesi. Izrael kien iħobb il-Ġuzeppi aktar minn ħutu kollha għax kien twelidlu fix-xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu imtebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru jobboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bisliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem u Izrael qal lil Ġuzeppi: Ara ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. U rħiela Ġuzeppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma raħ mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu kif joqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin: Araħ ġej il-ħalliem, issa ejja ħanoqtluh u nixħtuh ġo xubir, imbagħad ngħidu li xi bima salvaġġa kilitu u naraw x'jiswielu l-ħolm tiegħu. U Ruben sama u ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxardux demm, ixħtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lill-missieru. U ġara li malli Ġuzeppi wasal ħden ħutu nażżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad qagħdu bil-qiegħda jieklu l-ħobs. Kif rafgħu għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelin ġejja minn Gilad bl-ġmla tagħhom mobbija bid-dragant, il-balzmu, il-lawdnu, sejrin iħottuhom fl-Eġittu. U Ġuda qal lil ħutu: Sandaħlu jekk noqtlu l-ħuna u naħbu demmu.
ejjew nbijah lill-Iżmaelin u ma nmeddux idejna fuqu għax ħuna hu, laħamna hu, u ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Ġuseppi u tallah mill-bir u bijaw lil Ġuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda u Ġuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom, kien bat qabilhom raġel, il-Ġuseppi mibjuħ bil-sir. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadit ma' unqu, sakemm seħ dan li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-poplu ħelsu, għamlu sejt fuq id-dar tiegħu, ħallilu fideħ ġidu kollu. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Alla ek ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sejt ta' għalqa u ħawwilha bid-dwieli. Tella ħajt tas-sejjieħ madwara, ħaffer ma sar fija u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott, bat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal, iżda kif raw lill-ibnu il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom, ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jaqridhom bl-aħmiena taħżiena li huma u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu il-frott fi żmienu. Ġesu qalilhom, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lil ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu l-parabboli tiegħu, il-qassisin il-kbar u l-Farisej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom huma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom, ma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Waħda mill-isbaħ ġrajiet bla dubju li nsibu fit-Testament il-Qadejn hija l-ġrajja ta' Ġuseppi. Smajna silta minna fl-ewwel qari tal-lewm eżisħuti u xek. Ġuseppi li kien bin Iżrael
Izrael propju huwa Ġakob, mhux hekk, li jimbat il-mulej isejjaħlu Alla jsejjaħlu Izrael. Izrael li kellu 12 tfal subien u li 2 minnhom xek Giuseppe u Benjamin kienu tal-mara preferita tiegħu. Ma ninsewx dak iż-żmien kien għad m'hemmx dik nsejħu l-monogamija sfortunatament, mhux għax Alla rid hekk, imma x'kienu drawwiet li daħlu fost il-bniedem fil-kultura umana u li bil-mod il-mod Alla beda jsaffi l-bniedem minnhom bħal drawwiet ħżina oħra. U xek dan kienu it-tfal tal-mara tiegħu ta' waħda min-nisa li kellu, Rakele, u li kienu ħobbu minħabba kbira Ġakob, Rakele. U xek mena Ġakob jew Izrael huwa l-istess tirreferi għall-istess bniedem. U dan kellu dat tifel Giuseppe li kien jippreferih Ġakob, u forsi kien mhux forsi kien juri li jippreferih, infatti jagħmlu din libsa sabiħa ħanajtek biex juri li qed jippreferih. U allura naħseb l-ewwel tagħlima hekk li l-ġenituri kemm importanti wieħed joqgħod attent u x'hekk. Ma jagħmilx preferenzi. Ovvjament fil-fond tal-qalb donnu naqra diffiċli biex il-ġenituri jħossu l-istess għat-tfal kollha u x'hekk ta' bnedmin li aħna. Però kemm importanti wieħed joqgħod attent eżis ħuti għax kemm jinqalgħu problemi kbar familji minħabba preferenzi eżis ħuti ta'. U wieħed joqgħod ħafna attent, il-ġajjek tallimna. Min-naħa l-oħra ħutu għamlu l-isbal kbej kif jgħidilna l-qari u x'hekk. Li ma kinux kapaċi araw x'qalilna l-qari u ħutu ntebħu li missierhom kienu ħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bis-sliem. Dak hu dnub kbir tagħhom. L-ewwel li saru joboduh. U t-tieni li ma kinux kapaċi jkellmuh bl-imħabba. Kemm jiġri hekk fil-ħajja eżis ħuti. Xi ħaġa ddejjaqna noqogħdu nfessfsu fil-widnejn u ngħidu kontra dak u kontra l-ieħor u ma nkunux kapaċi npoġġu bil-qiegħda ma' dik il-persuna u ngħidula b'imħabba u bir-rispett dak li qed inħossu. Mhux nippuntaw subajna, imma din l-imġiba tiegħek jew taf kif inħossni jien hekk għandu jkun id-diskors eżis ħuti biex iġib l-imħabba. Infatti l-ġrajja tkompli u xekk li Giuseppe jispiċċa mibjuħ minn ħutu. Mix xajta. It-tbatija li għaddi minna Giuseppe storja sabiħa immens, tant li Giuseppe jsejr prefigura ta' Kristu. Ifakkarna f'Ġesu, Ġesu wkoll kien mibjuħ. U Giuseppe jgħaddi żmien u l-ewwel jgħaddi minn tbatija kbira fil-ħabs, imbagħad jinterpreta l-ħolma u xekk tal-farawn u jispiċċa ta' warajh. U ħutu imorru jixtru l-qamħ għax kien ġie żmien ta' kbir mill-Eġittu ma kinux jafu x'sar minn ħuhom u jispiċċaw qudiemu issa u li kien ta' wara l-farawn. U għal-bidu jittrattawhom ftit ħażin ħanajtek, però mbagħad jaħfirhom u taf x'jasal li jgħidilhom ara tinkeddru ta' dak li għamiltu. Għax Alla permetta dan kollu biex f'dan iż-żmien ta' aks insalvaw il-kol kemm aħna. Hekk qalhom skużhom eżis ħuti. Mhux hekk għamel Ġesu fuq is-salib missier ħafrhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu mhix xajta eżis ħuti ta'. Hekk u dan iwassalna mbagħad għall-Vanġelu qawwi tal-lum. Interessanti Ġesu dil-parabola jgħidha il-qasrin l-kbar u x-xjuħ tal-poplu kienu qegħdin bejtu f'qalbhom biex joqtluh. Għal-bidu ma ntebħux tal-li kien qed jgħid għalihom kif smajnu x'hekk. Jgħidilhom dil-parabola tal-bidwu li kellu għalqa ta' dwieli u qabbilha lil xi bdiewa. L-ewwel jagħmlilha kull ma kien hemm bżonn, imbagħad iqabbilha lil xi bdiewa u jitlaq. X'in jasal żmien il-ħsad, jibgħatilhom il-qaddejja biex jiġbor semu u dawn jittrattawhom ħażin darba tnejn fl-aħħar jibgħat il-libnu min ibni jisħu qal u l-libnu ttrattaw qar milli jagħmlu l-qaddejja għax joqtluh u x'hekk. Ġesu għal min kien qed jgħid dik l-għal hija l-poplu ta' Iżrael. Il-bdiewa li qabbilha lilhom u x'hekk huma stess il-qassisin il-kbar u l-kittieba eżis ħuti. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba u ibnu u x'hekk qed jgħid għalih innifsu. Infatti x'ħan jikkundannaw lilu nnifsu, lilhom infushom skużawni. X'in jgħidilhom x'jagħmlilhom is-sejt lil dawn il-qaddejja, lil dawn il-bdiewa, jaqridhom bl-ħniena ta' ħsiena li huma. Bad Ġesu jiftħilhom għajnejhom qatt ma qrajtu fl-Iskrittura
lil-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, dik il-ġebla li warbu l-bennejja qed jirreferi għalihom qed jikkwota t-Testament il-Qadim Ġesu, saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla tax-xewka hija dik il-ġebla li meta tkun qed jibnu ħnejja, tirfed kull ġebla intu tibni, sakemm tpoġġi l-aħħar waħda u hekk li tirfed kollox imbagħad dik hija l-ġebla tax-xewka. Eżisut, il-ġebla li tirfed kollox, li tirfed il-binja. Però llum aħna, eżiskuti, għandna bżonn nwassew din l-interpretazzjoni. X'qed jgħidilna Ġesu? Li l-binja li hija l-umanità, aħna l-bnedmin, mingħajr il-ġebla tax-xewka mingħajru nispiċċaw nkissru l-xulxejn eżiskuti kif qed jiġri ħafna fid-dinja tagħna mingħajr Ġesu. Allura llum kemm għandna bżonn nirriflettu fuq din ħaġa. Ġesu x'post għandu f'ħajti? Kemm qed inħalli l-Alla jinqeda bija biex Ġesu jasal fl-ambjenti tax-xogħol tiegħi, fil-familja tiegħi, fost il-ħbieb tiegħi, kull fejn inkun. Iva Ġesu għandu bżonni, għandu bżonnok. Jien irid nofrilu jdejja, riġlejja, fommi, qalbi, saħħti lil Ġesu biex Ġesu s-salvazzjoni tiegħu jkompli wassal għall-lum issa eżiskuti. Ħafna drabi aħna l-insara li nipprattikaw il-fidi tagħna aħna laid back wisq, hux vera, isna kuntenti nimur il-Knisja jien imbagħad ħadd ieħor jagħmel li jrid. Ħafna drabi hija skuża ġejja mix-xitan eżiskuti biex nintelqu għat-telqa tagħna, biex inkunu jisna spettaturi fil-fidi tagħna. U n-nisana qatt ma jista' jkun spettatur eżiskuti, ma jistax ikun jittradixxi l-fidi tiegħu stess. Ejja warek eżiskuti li mill-murejn jitolbuh bil-qalb. Niftakar ħafna f'dak li kien jgħid San George Preka, dik it-talba tant sabiħa li kien jgħid. Kien idur lejn Alla u jgħidlu mulej, dak li inti trid jien irrid u dak li inti ma trid jien ma rridx kemm hi sabiħa. Li naqqat ir-rida tiegħi ma' rida tal-Alla bil-maqlub tal-li jagħmlu u x'hekk. Il-qassisin l-kbar u x-xjuħ tal-poplu rridu l-Alla jagħmel ir-rida tagħhom, rridu l-Messija jkun kif irridu huma, mhux kif rridu Alla. Jalla aħna ma nagħmlux bħalu eżiskuti. Jalla aħna nkunu nixbħu l-qaddis tagħna San George Preka li tant jgħallimna. Ejja għalhekk, filwaqt li nkomplu din l-Ewkaristija nitolbu l-Alla jtina l-grazzja li dejjem norbtu ir-rida tagħna ma' tiegħu. Dejjem intennu dik it-talba mulej ikun li trid int. Urini r-rida tiegħek u tini l-kuraġġ u l-qawwa biex inwettaq ir-rida tiegħek f'ħajti kollha. Kieġobkom qumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżjes Alla tagħna ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex aħna nilqgħu dan id-don tal-imħabba billi nindmu u nemmnu fi Kristu il-feddej fil-waqt li ngħidu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek flimkien. Għall-insara li jsofru diskriminazzjoni u persekuzzjoni tal-li jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal dawk li joqtlu u jaħtfu nies innoċenti, għal dawk li l-armi tagħhom huma l-vjolenza u l-moħqrija biex il-mulej jiftħilhom moħħhom u qalbhom u jindmu mill-ħażen li qed jgħixu fih nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għall-aħwa li huma mifrudejn minħabba ġlied u interessi u għall-familji biex ibedu minnhom lejra nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Arina biex nifhmu l-pjanijiet tiegħek li taf toħroġ il-ġejt anke mid-deni nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal Giuseppi kif smajna fl-ewwel qari u għal Ġesu ir-rida tal-Alla ma kienx faċli. U xi drabi fil-ħajja tagħna wkoll tar-rida tal-Alla tista' ma tkunx faċli, però nibqgħu ċerti li r-rida tal-Alla hija dejjem l-ikbar ġejt. Anke meta mhijiex faċli tkun l-ikbar ġiet għalina u għal ħafna oħrajn permezz tagħna. Jew nitolbuh bil-qalb il-murej illum ta' jatina din ix-xewqa kbira
li nwettqu dejjem rida tiegħu fil-ħajja tagħna billi nintelqu fideh għax il-pjanijiet tiegħu huma tal-ikbar imħabba lina l-koll. Eżis ħutna li tingħaqdu magħna l il-quddiesa, mu speċjali jintkom l-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, morda, nitolbu ħafna għalikom, nitolbu għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, skużawni. Nitolbu wkoll eżis ħuti għal dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna, u speċjali ħutna li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja bħal xi mart mentali. Ejjew eżis ħuti nieqfu ftit mumenti fiskiet u lill-Alla tagħna nifrulu t-talb personali tagħna. Mulej, kun inti l-ken tagħna sabiex nintelqu għal kollox fidejk u ma jkollniex għax ninfixlu bi Kristu siedna. Imbierek int, mulej Alla, tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej bżoniti u dnub tiegħi ħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret fuqna u Alla il-ħniena tiegħek biex tħejjina sew għaċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midinbejn inrażnu fina d-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja bl-għatt tal-anġli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu
u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, kull darba li nieklu dal-ħobż u nixorbu dal-kalċi nħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokun tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, mal-Isqfijiet, mas-saċerdoti u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kelinu u Ġorġa u f'ħutna il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dinja ħatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnhom. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, nistgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħaddisni.
Dem ta' Kristu. Gesù tal-akbar ħnina jisma tal-bi kulħani soba kbira qalbi mnikta għal-dnubi jiskefni Henna li ya henna li o Gesù Iżdan hoħu qalbi kollha ħajti kollha jina Twissite kollha maħabba baħar dija ta' kull ġid taħt riġlejha Mal-kiku ma konċ tiegħi kisir Henna li, ja henna li O Ġesu, skur għad ħansini Jistan ħobbu qalbi kollha ħajti kollha jieħadni Juġobkom nżommu l-ġabra kemm nistgħu fil-Knisja f'dan mument tant għażiż. Ħansellmu lil Ġesu msallab għalina bil-qalb billi nqumu bil-wieqfa u ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu irċevejna mulej, ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel li nitolbuk li aħna nħabirku tajjeb għalija biex niksbu lena ta' dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem Domna Marija dan fil-qabar. Illum hekk nixtieq noffruhom biex aħna bħala Maltin Wawċejn nifhmu li jekk Ġesu ma jkunx il-ġebla tax-xewka tas-soċjetà tagħna nispiċċaw nkissru lil xulxin u nkissru lil nfusna ta'. M'hemmx triq oħra. Jew nażlu lil Ġesu bħala l-ġebla tax-xewka tas-soċjetà tagħna, jew nispiċċaw is-sisħutej l-egoiżmu jirbaħna u nfarku lilna nfusna u nfarku lil xulxin. Ħanitolbu għal Omna Marija tenna biex nerġgħu nifhmuha dil ħaġa u biex ngħixu għalija u biex nwassluha lil xulxin. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Il-Maqdes il-firxet jiddija, il-firxet jimħabte, u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria.